Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Taħxuili. Ejja, batu għamela Max. 1, 2, 3. Għazina. Daw spunu għatara għamada il-għandkom. Ejja. Kemm ma naħmilkom. Hop! Tajba? Thank you. Għax spooner rridin għamlu xi affarijiet fil-bidu biex ma għodx jedit ja. U aħna biex naħxieha ħaneġ ħaġa li belluża. Inti, defni, li ma. Guys, illum ġejna għaddu kif għadda live show u ġejna kellna noqogħdu narmaw għal guest speċjali tagħna llum Matt Black! Għax inti ġejt eżatt f'dal-ħin u literally għandek flight għada l-lum bistista. Iva hija jena speċjali bħalissa. It-nej fil-axija men taf kemmi antipatka dal-ħin għet nirrekordjaw xidwejja. Għaw, t-duttuni tal-pizza, tom bil-ħa. Xpizza Le, għax daw ġibtilom PJ dejjemek. Għajak mux fuq dan. Le, mux bil-kard xtrajt, tom daw. U inti jidillek laħan fija mil-Mex li xtrajt xi 4 euro pizza fuq il-kard le. Xpizza hija. Jena mandi xpizza. Għasin. Ġibna pizza għandi. Donuts għanna qoddimna, joħsib il-sotto. Le, sotto zero li kull podcast iġibinna u A to Z Electronics li jihdu xsib il-tek tana onlineintimates.com għal-ġugarelli tal-adulti xettamil men. Etnajdlu, relax and response. Aħna naqalaw lira. Online Intimates għal toys tal-adulti u 18 plus u kol 5pointsgrowing.com pjanti u xnafin. Fire and Fork kull nar terba jkollhom il-all you can eat meat, il-prezz speċjali ta' 50 euros, aħna morna provajnieh mal-patruni tagħna and we have to do it again actually. Black Box Pro tagħna ħafna jnuna għal live show, il-Black Box ukoll jisponsorjana blodjo kollu li għandna hekk qudiemna biex naslu għandkom u The Barber Room raħal ġdid. Mbassa, uħa taħara. The Barber Room raħal ġdijt li jgrumjana kull podcastu koll juħsibna. Xintom tamlu, men? Ma ħallejtunix fucking namel sponsors bikwieti. Ibda l-show. The Barber Room raħal ġdijt li jgrumjana kull show. Tajba? Dik edha. Ejja. L-ewel mistoqsija l-Met. Dwien ħajda jħanibda? Lest intenta t-tinkwieta? Ma nafx ħajġri ma. Wej li rrit. U inti ġejta u ġifiri, inti Malta kemm għandek għaw? Ġimma għamilt id-darba. Ġimma? Għal-kurzita. Inti taħseb li Malta għaw minnu gej aktar minnek? Spera, u ejja. Le, għajmi mux lebxa ċaħżina. Min? L-spooner? L-spooner? U le. Sejta bħat il-kamerat. U le, għaw iktar. Najdu għakif li jinti għax ħanej li għal xiexet nasbu l-spooner aħna. Għax da iktar għal-maratija u għanda saxħa iktar minn raġel. Sexy, u So he likes to be dominated. Għax ittik xabat belħek, eh? Imma fil-live show għalina li ġibila fuq wicċa. Easily. Ostija tħallieħ. Xabbat nejdil. Dan il-ħabib tagħna l-spooner nħobbu baqalbna. Aħna nħobbu naqbdu man-nies. Iktar ma nħobbuhom, iktar that's what friendship is. Lent qabad ma sħabek is-soltu jiena. But me I came treat. Eżatt, dikki proset. Għaddu għakifini, inti għajter da banana fuq l-stage, nidu għakifini. Kif iż-zobbet tejdinna li għaw iktar nis gay minnek minnos. Ejja, ma kull kil banana, għat ma kil banana fajtek. Ejja, ma inti għamil ċertu xieni. Għaw jena meta Inti għed t-prova t-kellim nipiċi xie miex nisimak, eh? Għara, għax nisma ħafna jgħata, għara, sorry. Imma Matt Black daw ket jiġi tawruħom. Jena meta nikol banana u dim sħabi, speċjalment sħabi l-ġil, dak it-tip. Għalek mantikx ħafna ħbib. Naqtaw bis-sikkina, anki biex niftaħ. Biex ma l-ġbi tajdix dik. Ma l-għu, vera, baħta. Sidek għanna. Stanajda. Tista tajt li trita u jek. Ma najda.
U li? Issa għanna diskors, għanna nsaqsuk dwar, għaddi biex Ejja. għax it's an interesting question, ġifiri, big time. Jien ma nafxux bdejtu t-tkellmu, ma zomba. Għaxu għal-kelma, Ma smajtiex, Ħaġġetna ħagġetna heavy. tkellmu għan, Kif taf inti mux l-ewel gay li kena fuq il-show tagħna, qabel kena l-Ashley Peschel. Differenza li inti openly gay, u dak closeti tostja b'katnazz tal-azzar, fingerprint reader, kollox għandu. retina reader, palm reader u ħadd il-palm reader. ċemma toħroċ, men. Il-bibin u għeldijati għax li miskin ħanġibuħ. Da di, għada qabel kon din affarijiet libellużi. Di xaħġa libelluża. Libelluża di. Għax inti libel tista' tagħmlu jekk qed nakkużaw xa, imma żomna ras, ħanqabeż għalikom. Għalija. Għaliex jekk ngħid il-xatt li hu gay jista' jagħmel libel, mela li tkun gay xi ħaġa ħażina. Għaxxej. Very true, very true. Allura. Una għabel miegħek. Very true. Tal-libel jekk xatt jagħmilna libel għax da jkun fucking homophobic. Le, agreed, du. Agreed, Vera, vera. Simon! Għabel maħħa. Le. Intom il-gays. Intom il-gays. Intom il-gays. Għalek li ngej la għalla, t-sewa. That's very true, that's very true. Ma very true, forse mux gay. Forsi mux gej. Le, isma, frizajtuna, għalek il-għala. Għax bħalissa mux għet jieġini f'moħħi li jintqaċi darba għet li gej fil-publiku jew hekk. Ifimni naħseb ma t-kilt il-banana. Nazzjonali. Imma intom il-gays għadkom ħabta li tajdu li titilqu minn Malta x'mawx hekk partner material. Malta, għalikom għaw. Sekka u l-materjali ma sibtux sewa. Malta. Imma ma jfissux sibtu Londra laqqas. Kemm ilek hemm? Ili tletxu. 3 xhur? Imma xeri boyfriend material ma sibx, imma sibt nis biex irabbulek naqa materja. Għax hemm naqa ħmiċ Londra. L-ammont ta' ħmiċ ta' nis li hemm inkredibbli. Ot attent, brother, wejja. Vera. Biex xie ot attent, mil-kari, bata sorbu. Le, mux kari, le. Ħazira x'madjan noqgħod. Madjan to għadin. Wieħed minna meħed. Madjan u Pollakka. Just how, you share. Le, ma they're very promiscuous. In London, they're very promiscuously heavy, ġifieri. Il-PJ xqal, għal xi waħda heavy. ħaġa mux li belluża, mux bil-libel, jek nejda jqasqaf fuqna. Xqal, Le. Xħanejda ġiviri. Għalli saqsi l-Indjan Vera zejda, vera xej. Vera xej. Vera xej dik. Ġinti mux għalek tlaqt l-Ingilterra, mux għalek, jow għaxħat ma jrid. Ma nafx jekk xi raġuni ma qas Ingilterra ma sibt il-xej, ġifieri. Bdilek il-depression, hemmek? U ma nistax għalli għaddi, għax jiena vera l-affarijiet li għajdu fuq Londra mhux vera, kulħadd jgħid għax għalja ħafna, għax maħmuġa, għax hemm ħafna ġen, u da kollu mhux vera. Int kemm għandek, kemm ilek hemmet, għadek kif Tletxu, imma ndur ħafna ħin kollu hemmu. Imma jekk iddur ġifieri mhux qiegħed hemm. Għax inti post tkun qiegħed għax tkun qiegħed hemm tkun stationary ma tagħmel xejn. Tex Birmingham jew xi ħaġa. Le, Streatham. Stratham? 25 minutes. Hija dak barbed wire. 25 minutes out mill-ċentru. Le, it's a good area ġifieri. Le, very close. Missati naqa ċans inti. Waqta għana. Jena mizmin għamu ġabni ħazin, ġabni vera ħazin. Jena kullħat li naf li mar Londra mux billeba, kullħat li naf li mar Londra spiċċa ħazzin mejjet, Ġifiri, jena jkrit għandi ġiġtobba jaffu jgħatu naqadin, gżiet u għek. Kontrit kellimni. All right, ftemna. Ligri. Xita, libna set, xen namlu. Ligri, I'm seeing it coming, għax kullħat li mar Londra. Li għadda għabbada depression. Roma, donna, le. Dak jekk issi partner, dak jiġi gloss white. Ma kif kienet fajta di. Tal-li inti Mad Black. Il-partner jiġi gloss white. Teħx kem taqala l-xali. Kif kienet fajta li dom 3 sekondi sa kif reġistrajta. Jekk inti tiddeċidi li ma tiqpax gay. Dak mentix l-ewwel wieħed le Matthew l-ex gay dak. L-ex gay, għarek. X'taħseb fuq Matthew di tal-ex gay, dinna naqra.
Ara, jiena ma naħsibx li xi ħaġa li tista' ssir. Sewwa ċiġifieri, x'issir? li tista' teqleb u jew tażel. Eżatt. Tistax tażel u teqleb għasli li ma ġraċek li ġast kien hemm żmien fej indunajt. U mbagħad once li indunajt ma qlibx. Eżatt. Sewwa. Issa ma dak jien. Jiena ħankun res ma naf il-ħadd li konferma li kien gay u qal Bilħaq. le kelli żball. Xejta, ostja, sissa jiena qatt ma nsertajt ġifieri. Min ikkonferma s-sexuality tiegħu, ikkonfermaħħa solidly. Sissa jien ma staw dik. Imma la jien min jien biex ngħidlu dan xi jħoss. Jagħmel li jritu u la wali ma jinvolvix lili. 100%. Conversion therapy u hekk ġri qatt ma profa. Le, Huma laqqas. Provajt. Jiena sissa ma pexil. Hemm conversion therapy biex issir gay? Qed titqu hija homofobiċi. Hemm jew le? Hemm jew. La qed titqu homofobika. Ma ħabba fuq bekala. Għax la qed jitqu ġifieri huma ma jemnux li ddur conversion therapy ssir sew. Mela ma xħabba fuq bekka. Metti u fix ma hu Hemm conversion therapy li jġelek isir gay. Il-ħabs. Good point. Le, titħol abbati. Le, spoon! Issa aħna saqsejnik. Spoon, tija. Xi jaħseb? Digi. Aħna saqsejnik x'taħseb inti fuq Matthew Legs Gay, ma nafx kun jom. U wadda video milux x'jaħseb fuqna. U ġast tal-baz ħannuru lek jiena biex just for the sake of it essentially. Gej u s-samadux. Għaxamna. Eżis Max u JD, dispeċini najt illi dan is-suġġett bl-aktar moċċar ma tifmuħx. U jekk inti qed timxi wara Ġesu, jew trid timxi wara Ġesu, il-verità hija li ma tistax tara bajtu bacon. Stax tarana. Frott. Kemmu li bazzumja! Jikollok l-Spiritu Santu ġovik Kelma talla, guys. U Max u JD, Ġesu għalikom ġi. U Ġesu qed isejħilkom għall-indima biex tindmu mitnub. Jekk ma drux minnu, intom xe taraw iċċalla. JD u Max. Taraw iċċalla. Tistaw tkunu disċipli fidili ta' Ġesu. Għaxalla dak jagħmel jaqbet il-ħajja ta' midneb bħalma konti jiena u jqadsek u jnatfek minn ġewwa. Dik ma konċet nistenni għadi. Zom, spoon. Jina ħanajt. Konċet nistenni għazmuna. ħanamel bicċa ta' monolog zaħirek ma t-dewġ. Guys. Jena għanu gidma taj. Jekk intkom edin tidimbu b'ximot, sowa, speċjalment b'mod sessuali, Alla jew Ġesux qal. Alla ħajjiġi u ħajnaddafkom minn ġewwa. Disastru etna. Id-liba li ħorejwa. Lant minn barra u kol għandek ġoddu tnaddaf barra Donna, Madonna. Rafu, paċenċa bija. Ma ġiġ Alla u għenek. Kollok imbarazzu dli, kostja. Vera, I don't know if he's serious or not. Ijat bejħaltejn jekkux vera jaħseb li dana vera ġifiri di tipo għaxana għal li kienet jidneb. So, imma it stands to deduct li il-punt li kienet jikdeb kien għax kienet jagħmel affarijiet homosexual. There's no other way around it, għax that's what the whole point of it was. Dana tifaqqa li nupu. Ta' xaffarijiet u ma' men. Vera zejda u. Vera, għad maħsib ta' dik. Mux ekk tifaqqa da. Ma bara, jina ma taffetwanix dik il-ħagġa, kullħat jaffetwaħ kollox, per eżempju. Eżat. Kullħat jgħamil li rejt, jgħamil li zapperejt. Agreed, vera, jgħamil li zapperejt. Jintaf xnafinejt. Jgħamil li zapperejt. Li għalla, ġeja lija, għax nejt zob fox u xikultan da, imma lija ġej. Il-Palestina ma jmurx. Mek le. Il-leba mux vera, veli, għalix, jek taħħa, this is politically incorrect. Għadda fucking fox il. Imma, di rajta pala homophobic, it is a bit fucking homophobic, le or no? Is it not?
Ma nafx daw l-affarijiet, jiena Ma xi tafx? fatwani. Mela ħansaqsik xi ħaġa mela. Għanna dije. Għanna logħba. Għanna images. Loba, ħanitalmu, ej, għaless. Ħanitalmu, jekk hux vera, ġifieri ħana inti ħadd tittara jekk inti tħoss li daw l-affarijiet huma homophobic jew le. Għax hemm ċertu affarijiet. U dal-aħħar hemm naqa' ta' blurred lines ta' x'inhu homophobic u x'inhu le, għamilna 4 scenarios. Mela, xi ħadd li jirrifjuta jorqod ħdej sieħbu raġel f'double bed meta jsifru fl-imkien. Homophobic jew le? Miex. Ma taraħx hekk inti. Le. Forsi just jiddejja bil-body heat ta' raġel ieħor ħdejh. Le, għaffera, ħussus komdu, ma kien ġobni li għandu, mux ovvi għandek taħsibba u tħossok skomdu jew le? Le? Jienek naħoda. Ja, jena ma niddejax norqot ma kolla kemm intkom fl-istess sodda. Actually, għaw dax ħan orqot ma xaħat Eżatt. Fucking niddeja. Vera tiddeja inti. Ja, xies. Le, mela, li jmiss, fidek. Mela, jien ħassel ma tim tal-futbol li bes wetsuit. Le, mux ħama faw bekal fej. Għax tiddeja jien ħassel ma tim tal-futbol. Jena, meta nħasslu flimkien waqt il-futbol, kulħadd tarwien ibbul fuq saqaj xulxin. U ħadd ma jiddejja. Nidħol fil-futbol. Jekk hemm xi ħadd jinħassel bil-penti, laqbon ta' panik li jaqla, tuwa tal-bliħ ġifieri. Tinħassel ma l-irġiel u mhux problema. It's not homophobic ġifieri. Pero intom xħossukom ġifieri skomdi li għandna producer li wetsuit sab amisu gravat. Mhux bil-liba ma rnexxilix isib. Ma rnexxilix isib wetsuit. Mel inti għodda. Ma rnexxilix isib wetsuit. Liba xinten jora. Tejċ kem dajt bil-Madonna, Firefly ġifiri AI generated, ma rnexxilix. L-għolwiet kien AI generated, l-għolwiet. Ostja? Ma rnexxilix. Xiktibtlu. Two gays divorcing. Man angry with boyfriend in bed. Two Ringo gays, għallu li għor. L-ostja. Mela, li jmiss, ħajda Jmiss, inti. Xaħat Ma liħor. li mux jellest jgħamil trisim mex li peċ il-gay jew le? Homophobic? Ħama faw beku. Mux lest jgħamil, mux lest tara kif gustus miskin. Faqqaw lex li naqtek mettos tal-ħed, mistoqsija zejda. Mistoqsija Speċini mux it-tip tijaj per. Jekk ikun hemm xaħat li waqt il-Pride jixtri television black and white biex ma jarax il-kuluri. Dik ħama faw beku. Dik ħama faw beku. It's too much, u t-shirt apposta black and white, u għek. Bro, għabba tu tara. Vera zejda. Għad t-shirt black and white, u. Li miss. Keba ħanti dej spoon. Xaħat li juża keyboard blitri LGBTQ ma jaħdmux. ħama faw beku. Għaliex Jibqa bijom imkissina. Homophobic, u. Jibqa sejra bijom, bla litri ħajibqa. Eżattu. Iktar kem naddu. Vera, għadu jżidu, għadu slowly. Xaħat li preferi jaqla multa ta' 500 euro kol-jum li jwaħħal il-number plate gay 555. Tiġi gays. Stazir. Dik il ħama faw beku. U dik qabel tal-jem lem, qabel tiġi gays. Peress li da gays, jaqa taħt il-white plate. Xispeċa bil-waj. Taxi. Kif qed tindura l-programm l-vera u edukattiv u. Mela, li jmiss hija vojtaġ li tal-bdien. Il-programma jkollok programm vera Vojt. Inti muħataj xej f'ħajtek, taġas biex tkun taf, għana ġast d-dedinaw biex nitċajtaw nuħdu bas flimkien. Eżempju, din li jmiss, għatajt homophobic jew le. Xaħat li kif jara żewġ tirġiel jintredaw id-daħħal fountain pen ġo għajnejh. Fountain pen. Id-daħħala, jera li xuħi. Homophobic tiġi? Jina, għale? Mux vera. Għalfej. Għaxek jara żewġ nisa jħu pjaċira. Zat. Imma. Dak jobot li Lek jobot. Imma s-sajn wahda għandu. Is-sajn wahda. Inti dik għad fajtna għandu?
Għaxan naqam iż-żejtuna, ħna ma Għandek naqra. I felt I felt the thing. Fi free, fi mux ngħid, I'm just curious. ħedda toħroġ. Ġifieri dana homophobic jekk jara ġiex tirġiel jintra daħħal fountain pen fajn. It's not a very good sign, I agree. Xaħat li jobot il-Leslie Peschel. U dan ħobna miskin, dan ara nomination tal-Love in Malta. Anka li ħobni ħasra nħobbu jien. ħatnej nominations? Inti qed Le, tuħ, sibta tgħid ħatni għadhom ma ħarġux. Le, Għadhom ma ħarġux, ma nafx sibta missjajta jien jew xi ħaġa. Le. Li jmiss tar mela homophobic jekk tobot Leslie Peschel? Le. Le, għadix homophobic. Li jmiss titajdix homophobic li le. Xaħat li ma jivotax Labour u jismu Lawrence Gonzi. U kien għadda bille biex against gay divorce kien għamil. Eżatt, mela. Against gay marriage. Kontra l-adoption u partnership. Ta' same-sex couples. Ta' same-sex couples. Eżatt, kontra l-kuluri tal-qawsalla, fatti. Fi dakka jidġiħom, mux homophobic. Le, ħanajdu għaxara, le. Jena li jmisset il-kont neħuwa. ħanajda jien ġivjeri. Fidejk. Wieħed, ejja. Jivvinta li għandu l-AIDS biex jevita jimmodella ma' Gaffiero. Jivvinta! Li u xorta mar il-parata, ġossodda! U kontenta x'mux qed jimmodella ġifieri. Gaffiero, ostja. Weġġa, insomma qed inweġġa jiena. Qed inweġġa. Kieku kellek tmur timodella ta' Gaffiero? Le. The most straight and easy answer ever heard, ġifieri. Intom għat realizzaw li il-gejs literally xejtu l-kulħat f'sormu. Le, ma milċej, la' Le, ekki għamilta, bro, għan il-legħi. Le, ma milċej. Minħabba fikom, jina da title ta' da segment li bista f'xismu? Pufta. Just pufta. Għax intom, xejtu jina l-kelma, ħana qabel ma rridnix nfissru, meta tgħid, kemm lost jien pufta, mel, xieċħad tkun xxiek. Għed tifhem. Intom ġibu We spoke about this earlier. Jiena toħroġ li jiena stess xi kultant, għax ma nużajiex b'mod biex najjar li l-nifsi. Hija kelma li tuża f'dak l-argument. Eżek il-raf, per eżempju, jaxxina jen jisraqna xaġa, li tkemmu pufta. Eżak, ma jfessix li. Vera, t-toqta li għadik. Toqti kollok. Jena niftakar, tipo meta kon zaħir, darba kon niftakar, jgħat kelli xi 6 ġifieri. Tifintaw xaffajt maġġa xejjefi. Maġġa s-sena niftakar, darba lajċeba ta' Kristu minn Tommi, għax kontet niġri out of the blue najat il-kelma zopp. Ma konċ naf xini, I had no idea what zopp is, ġifieri, ġast għal xi raġuni smajta minn xaħat, jew minn missier, jew minn dak, kontet għadej zopp, tifraħu niġri. It's the same, the pufta. Jena, meta kon nisma' kelma pufta fil-bidu, I never ever associated it It's gay, with hate, tipo. Jena nemmen li dinna pal razzizmu pal kollox, tinduna minn vera jobot. Jena minn ma jistax jinduna Skont li jobot. l-intenzjoni tagħmel kollox, hekk tuża b'intenzjoni biex tweġġa' tista' tkun kelma xi tkun, ħażina. Hekk ġost hija kelma li da mhux tirreferi għal. Vera ta' ostja. Spiċċajna esna program tendru, soffardi. L-RTK? Meċu l-RTK. Fuq daffariet jodi jitkelmu, ġifiri. ħafna xarabank dak minn għalih. Daka li għalli xismu li Peppi missu jisir. Peppi missu jisir għaddis. Inti taqbel li Peppi missu jisir għaddis ma dajmut. Automatic, Għaddis għalf. Automatic. Biex tagħmel għaddis ma mhux tkun tagħmel xi mirakli jew. Mela ma mex Peppi, miraklu bħal dak. Endi. Eżatt. Mirakli, very true. Tlift ħafna pis imma inti, diġdita depression. Għalli għarraqni.
Għaliex qed naqra dirett. Jajdu. L-ostja. Ej, ma, inti tax li kollok ċans, ġiviri. Le, jena għax vera, jena l-iktar li għat lift fajti kont depression qawwi, tlifċi 30 kilo. Jekk kitin a couple months, ġifiri, jiex kont jad ħazin, kont nibżan ikol. Immissa din fuq program tal-komedi, qed naħdem miegħek kuljum bil-lejl u l-ammont ta' takeaways qed inġibu tal-lejl. Actually ġibla sponsor, biex jibda jġibinna takeaway. Għax nolf u balla flus fuq ikel. U ġaj zdit kollox, ġifiri għandi bżonn nerġa' naqa' jew xi ħaġa, għax jiena mhux qed jieni xi nonqosta. Jilej jgħid nofendi, men mexxi inti li. Jew xi tip ta' marda jew xi ħaġa ma nafx. Jew spur provaħxiel il-mara nqabadkom jew xi ħaġa. ħalina ħażin xi ħaġa għamlu li guys, għax mhux qed jieni xi nonqos. X'kien ma provajtx l-Ozempic? Ma nistarajt ċejfu. Nafu nis. Xie vera niprovaw? Naf, ħafna l-edin fuqa palissa. Jina nixtieq niprovaw. Prova. X'inhi di spjega li naqxin minix. Titbiddellek il-hormon, għalek ma tuġobnix, tilab bil-hormones. Di, propjament, safejna fin għax ma nafx fuqa. Safejna fin hija medicina għad-diabete. Agreed. Le? Biex tirregola xi sistema. Allora ix ma jtuilix. Għax inti naħseb tkun high, le tkun low naħseb biex jinexxielek. Inti kif inti ġast ħażin all round. Inti ma jistaw jatuk xejn. Għax kemm għaddek. Imma apparently ġast taqtalek kompletament l-aptit ta' kollox u ma jkollokx aptit tiekol, ma jkollok aptit tagħmel xejn, u ġifieri u heavy, u naf nies minn huma fit li qed jużawh. Just to cut and to lean out, full egg biex ma jiklu xejn. Imma heavy shit tu għandna big time. Inti mort imma fej ġifieri, fej għamilta Malta jew Malta St. James. Malta osti għamilta. Once li inti għamilt l-operazzjoni u tlift il-peace. Kellek na iktar interest minn sexually minn għand in-nies, did you get more xlong? Madonna, jisaqsu li ħafna di. Ma parenti tiġri ħafna, ma li l-qatta maġrat li. Imminti t-prova ta' biet nassumi. Le. Naħseb dik il-problema. Jek taħxik, brother, jek ma t-provax, ma tagħmel xejn, naħseb jien. Naħseb dik il-problema. Tistħid. Nistħi. Tistħi hekk jew hekk toqtlu renti. Le, laqqax xejn, anzi. Tant kemm jiena tajb waħdi li biex jinteressani xi ħadd biex ikun miegħi diffiċli ħafna. Tant kemm inti tajb waħdek jiġifieri toġbok idejk xi. Għaddejani xi fibni. Għax kun happy bih innifsu, kuntent waħdek, eżatt, it's fine, u jiġi xi ħadd ġismu. Imma tixtieq tisolħu naqa'. Għax kulħadd jiena nixtieq nisolħu naqa'. Jiena miżżewweġ xi xorta nixtieq nisolħu naqa'. Jiena kuntent. Content waħdek kif jgħatek? It's good, eh? You don't want a partner in your life, someone to tell you what to do, ek? Nishtiq partner, not to tell me what to do, ma l-ostja. Imma, forsi huwa żmien issa li nibda naħseb fiha, ma le. Issa kemm ma jkun xi ħadd aħjar minni ma rridux. Meta, ovvjament tkun gay, il-frequency tal-bass tinbidillek il-ħoss. Ma nafx u m'għandix idea li niskopri. Persuna ħażina tistaqsija. By persuna ħażina, x'dak kant għandkom top u bottom u whatever. Inkom taħx x'ta, if you don't mind me asking. Jiena skoprejt li hemm xi ħaġa ġdida. Jgħidu la side. Side? Jew top, jew bottom, jew vers, jew side. Side? Mela top ittieħ, bottom ta' qalaw, vers ta' minnhom it-tnejn. U side kun serjan. Side. U side tkun outer sex jgħidulu, ġifieri pleasure, sexual pleasure minn anything apart from anal penetration. Ostja, coleslaw ġifieri side. Ġejdi li zoba, għax ma fimtix. Ġifiri minn barra mux minn ġewa, ġifiri kollox minn barra jista' jiġi, ġifiri ori. Foreplay, ju. Foreplay, humping u daw l-affarijiet. Barra l-actual penetration just sorb. Humping xie ġifiri? Humping, taħħampja minn barra. Dry humping. Dry humping. Meta ma ħorx tħok. Ħabkajtu ma xi teacher. Dry humping Falija għar il-vojt toqgħod tagħmel bħal ġmula.
Dry humping jiġifieri toqgħod bil-jeans fis-sodda pereżempju. Qatt ma ħakkejt u inti ma Teddy Bear jew hekk, meta kont żgħir. Imma mhux bil-jeans. Il-jeans u noqgħod żobbi mela fejn ħatoqgħod taħampja? Kif ħadd taħampja? Friction, u. Fejn ħadd taħampja? Ma ġas ħatoqgħod tħossu ħatoqgħod tħokku ma' koxtu pereżempju. Eżatt, hekk tfisser dry humping bħal klieb. Dry nixef, mhux għax bil-jeans. Ġerek ma goxtu. Pi, ġost joqgħod. Nistgħu nagħlqu s-soġġett. Le, żomma, x'issa vera di tal-humping bellaħtu li moħħi ġifieri, ja? Inti X'għandu fuq il-gejs? inkom kollha dry Isma' humping. PJ, kultant tista' taqbad għal-mikrofon ta' le, ġiġifieri li dejjem jintiki, da, men, jinkriminalili, men, u għabdu inqas il-mikrofon tiegħi għabad ta' da. Majtu ma kont dak it-tneqa b'għadhom it-tnejli u mek. Biżgur. Peġa qal il-Tom li gejs dejjem dry humping. Għalfej. Għax fil-koko. Skont xieklu. Għalek, Tough tiġi. għalijaw. If I'd had to be gay, I don't think I'd be completely happy with that situation as Jena, well. I'm not, għalek għaw decide, apparently, t-morna għala ġembaw. Le, ta' grazzi qalbi, it's fine, no. Jena, le, I agree with you. Le, inti kiku kellek kun gay fej tintafa. Offside? Throw in. Lew. Le, jina għara, ismajna, ħanejdlek. Jina meta darba l-mara, tħajret meċi naqra idea fej mus post. Vera, provat? Le, ma mux għalek provata, fatti għaltlant li mux għalek. Ma lajxiex biex tiddaħallek il-mor li tix. Ma waslitx, għarajt, waslitx. Tħallix nikxef ċertu għaffariet. Inti tħalli għatamillek rim job il-mara. Le, ma nħallijiex. Imma f'wid gormi sabiħe, mena ma nafx għadċin. With gormi, eh? Gormi sabiħe, ġivieri. Inti forsi ġili provajt? Le. Le, Ma nħobx, etnajlek ma nħobx. Xta xtib ta' gej. Għadda binti gej dizappuntanti. Xaffarijiet. Għat ma provajt vera? Fil-wid gormi? Xentrajt. Le! Le, xaħat jgħalek il-wid gormi. Jow imsulek u kol. Immissulek, le, biex tmiss, iwa, ma memx tmiss, just, hey. Xkatu baz tmiss il-wid gormi. Sabiħ, joġobni, inti importa. Joġobni. Taħseb li semi gej. Semi gay tiġi, Joġobni naqraw X'inha percentaċċu? Percentaċċu kollha f'wes. Semi saħid. U Lara. Imma jekk tkun per eżempju kilt tkun kilt xi Peruvjani jew xi ħaġek. I mean, il-wid gormi kun naqad. Inti ġili kellek Peruvjan ġoħal hekk xi ħaġa. Jomme ma le. Skif xsatni, għod se nixrob naqra l-maja. Oh, ben. Għaw, ġibulina ilma, men. Anka li naħasat tifżax minn miktuba mkien. Jien vera nkwetat dal da show, ġadinek, il-metta tħoss, inti għedna skomdu. Le, la, xej. Tu pjaċiri għad? Le, ma nidajax. Inti skomdu, ġejdi. Jena ħafna. Le, mela ħana elbu naqa suġġett libna naqafda. Ħana itkellmu naqa issa fuq il-moda. Il-moda. Aħna għandu najna li tipo, u nasab mux aħna bis, nasab plenty of people notice that you're quite fashion. Man, I don't know the word, għax jena tant jien ignorant fil-fashion. Għandu fashion sense. Ta' eżat, tant ma nifimx, tipo, kif tħobb, xieġifiri tħobb? jina nħobb, nider differenti. Ġifiri jina għatman ma ekkaw xie brandu, trendu daw l-affarijiet, jina ma jemlux bija daw l-affarijiet li rritjen. Li għoġob li għandi f'moħħi għabatu namlu. Just tek, tfaqqalu għek. Inti per eżempju darba kellek ritratt. Sowa, u naħseb dan inti kont. Daħan tal-għom naqra. Għan naħseb kont bieħ fil-Eurovision, da bizzob ta' Teddy Bears. Le, Tajnu. għandek għati tal-laħom. Issa, tista taħid li inti. Għasirit li l-lodja. Tista. Weħlek ritratt. Tista taħid li inti, għara, da, eżat inti. Għan, naħseb it was the fair, mux għax inti għataw, għax vera la zobbi.
Imma waħed mill-unika presenters li kien hemm fil-Eurovision li actually did a good job, ġifieri. Grazzi. Għax vera, ċerta. Għax jiena mindu żewġ til-mara il-Eurovision fucking inħobbu, Liban uħu pjaċir. Noqgħod nara l-qualifiers, noqgħod nisma' diski ma' tifla fil-karozza għal sajjerek. Xidweja kemm. Nieħu pjaċir, kolam. Marco Mengoni. L-ħagġa li Solidu, ejja. Hello. Vuċi, immessa. Imma, xizzop. Why? Mux faqa jew. Titkellem fuq u kikul bizġlek ta' xi ħaġa oħra ma konx titkellem fuqha. Dok tal-mittu ju jiġu. Le, għallini x'dajt waħda kienu oriġinarjament. Mbagħad ħabba l-branding kelli nbidlu kollu dakinhar fil-ħodu kont vera l-alla. Kellek balla mitu jużu kellek bidlu. Mela, fid-dress il-ħers il-mitu już kienu kollha toħti. La, għastajt tawhom lok sponsor, ostja. Le, toħti, ġaqas provajt. Ma ħadċej minna. U ma ħallewx tu għalulek huma stess, ġifieri. Għax nur il-brandu. Kemm għandha żmien uħtok? 41. Id-libu għandha mitu już. Le, kella, għalek ħattom. Dawk il-mitu ju staff minn xie xaddew, brother. Għalek għetnejlek, biex id-dendilom mon ġviri. Kemm il-designer catchejt f'ħajtek? Designer? Naffordi wieħed l-ewwel. Le għallek li ju jilbes l-nifsu. Dejjem u dejjem inti. Jiena għajmen ġili ħdimt ma' designers lokali, ma. Expensive. Ifimni, il-materjal fil-verità. Il-bqija sponsor. Materjal, eżatt. Itfalu ieħor, da. Ara, Madonna. Video. Part in the Malta Eurovision Song Contest, this time with my song Come Around. Differentija. Dak hemmhekk minn libsek. Dak jiena l-bista dik. Inti dak pala inspiration x'kellek il-BCRS? Propja borza ta' zibel. Ma borza ta' zibel faw. Noħra. Ma naqata jacketek, it's true, vera faqati. Issa li jmissu koll edha din edha still ġifiri, waqt, dan għasib still shot, waqt video spiċċa ġifiri, jek minn issejjer zbal. Imma irrit itellaw l-spooner, da. Għandek xaġa bl-annimali. You like animals on you. Issa, apparently you don't like animals in you. Għanajdu kollox. Da ma ta' tal-labor. Xkontet taħseb għamet, ma jgħid il-verita. Għawek kontet naħseb Kontet taħseb artistic. Artistic, bravo. Le? U hemm xi meaning għal-papra, għal-papri per eżempju. Banana x'papra. Banana, Banana. Zoom janna, spont. Sorry. Bananas make sense. Ħabba l-video. Agreed, brother, agreed. All right, okay. Ġieli kellek da' sex boop ma rasek ġieli. Le. U da. Da x'kienet jgħidlek għawa? Bet, kemm int libes tannej. Di vera, dala waqt live performance minn li jider. Iva, u rebħet il-jury vote dik il-performance. Ostja, għamillu pja, xħaqqu pja ta' dik. Għaxħana nieħdu pjaċir. Issa. Li jmiss. Mela. Da, eżat. Xil-liba. Emmek kont ranger, u. Xkont? Kont ranger, et insalva l-gorilla bil-banana, u. Ranger, da. Ranger. Ma l-scouts u għek, ġifiri. Da li ħduħsib il-foresta u l-ambjent u l-wildlife, ranger. Kontet fittex il-banana. Kontet fittex il-banana, xedna ma sibtix. Da actually ħanajrek naqra, da tiġiġ tejli, da kopjajt il-Jack Black. Jack Black minu? No way. Jack Black. Jack Black ħat ma jaf minu għaw ġewxix. Ta' Jumanji. Ta' Jumanji. Ek li jibes. Tax dak il-libes ta' ranger. Ma jġiġ minnek dak. Le. Il-li baxintanti patkos. Mela, ftal mistoqsi, ħad kompli ħaġa? Le, tinsaqsi għax tal-li kien ranger u jħobb ħafna l-annimali u għek, tinsaqsi forsi għadċamel xi special fruit salad jew tossing of salad. Tossing of salad? Ma jafx xini. Ma tafx xini tossing of salad? You never tossed a salad before? Le, xaħdu tal-straight di. Le.
ħaġa tal-everyone. Le? Tispjega ħelu inti jew. Sell it-tossing mux meta tibda toqbad tas-sorm. Eżatt, that's what sell it Tara ma tossing. nħobx id-daba, kemm ħadd baddaħlu għaffajn. Mela, forsi tgħin Għandu raġun. Qabel naddu għal break għax għandna break Ma mhux nafx eżatt nizom. break. Ma jġbux, daħħal ġol daħħal. Le, sorm. Agreed. Sorm. Storm nothing, xej, Sorm zero. biex joħroġu. Mhux eżatt ħanieħdu break, Proset. imma għandna dalwaqt għandna intervista. Imma ftit mistoqsija ta' malaj qabel narqu. Dik jekk tkun gej u taqleb tiġi jegg. Xiblajna, ma nafx da production għamil neħmid dar wara live show. U naħseb jiena vera konna din ħżiena, għanna bżon nibdaw niltaqaw live, guys. Għax għana l-spoon vera mux impressed, ġifiri. Meta t-jisforza d-daħ miskin. Il-patruni għammek ġas kur ħatim dejja, ostja. Ditijek, Peach. Xej. Ditijek diju. Ma insomma, aħna u koll, apparti li għamilna dal-homework tagħna, tkellimna ma wieħed li kien jaħdem miegħek. Dana ġifieri kien nagħmel żmien jaħdem u jsifer miegħek, eċetera. Għadu, xieġifieri. Għadu jaħdem miegħu mela, żgur li għadu jaħdem miegħu. Jaħdem għadu. U dana bażikament il-bodyguard, Security guard. Security guard tiegħek għamilnilu. Security guard, jaj. ġeb, cross, daġu ħalqu. Aħħa Ent konto bie, ent! Għara ma titqazz smir studio jisu l-Ukrajna bħalissa nġibulek. Ettifem għal ġeb, cross, flying knee. Kemm iżejda. Tara ġiġib il-qżiżu. Umbat kif iweġġaw. Jien is-security ta' Matt Black, apparti meta jitlażew xtarġi ta' xtant jerq minn Matt jiġi leq. Jgħidu l-għandi problema ta' anger management. Min jena għandi problema ta' anger management? Min? Jena għandi anger management? Min? Ġeb, cross, daqta ħarta. Man, chill. Mill-ewel kikjajna jgħidu sur Black. It-nejn ma nafux nispellu l-kelma Black. Allura, tittaj ċaħġa, ħatajdu ċaħġa, ġeb, cross, besqa. Imma l-iktar ħatel li naqblu fuq għajnu s-sur Black hija l-gays. It-nejn ma naħmluhomx, anzi, is-sur Black ma jaħmilhomx iktar minni. Kollu moħu biex iweġġaħħom, darba minnhom kien hemm gej qaflu f'kamra tal-lukanda. U tant sawtu li bluġiħ bdejt nisimgħu li ħor jgħid minn barra. U s-sur Black minn dawk il-ħodor, waqt li tiweġġa li ħor mettet jgħid fudni ħoqotem kif qatt missierek. Minn qudiem kienet ċara. Misser l-oħor ukoll kien jupjaċir jinfix fi żbub. Nammetti jeħem minnhom naħseb is-sur Black beda jweġġa għax bdejt nisimgħu werza iktar minn tarbija ġo childcare. Però dak għala żobbu, qed iweġġa u xorta nisimgħu mill-kamra l-oħra jgħid ejja boy, ifqal imsarni! Żobbok ta' vera. Ġeb cross, Macarena! Għaliex paniġijaw Jien najdlu s-sur Matt Black, taqtax qalbek ja ħasra. Xi darba żgur ħadd tiġi l-ewwel u titla' l-Eurovision, mela Ejden ma jistax jimrat. Jew Ejden ma jistax jaqla xebba mus. Ejden ma nistgħux nitfgħu minn dingli klif tal-isfel. Ejden ma nistgħux immorru d-dar u ntuħ xebba tal-ostja. Ejden ma nistgħux immorru d-disarġilu nirrejpja. Ejden ma jistax ikun qed ibiddel plakka u niġi nifqalu ħallu. Ejden ma jistax imur jara li xo jaqa F-16 fuq. Ejden ma jistax jerġa' jiġi eliminat mill-PBS jidħol hemm jfaqqa bomba. Jew Ejden ma tistax ittajru karozza waqt li jkun qed jaqsam dik iż-zebra crossing kollha kuluri lemm il-Furjana. Jekk tixtiequ taqsmu l-idea tagħkom kif għandu jmut Ejden kull ma nkun tagħmlu tibgħatu email fuq. X'inhu l-email? Naħa l-oħra. X'inhu l-email? hello@bytobacon.com. Affarta kull-jum, Enti ftaħ it-Times. U tara kif Ejden jista' jitrembel isu beċċun minn fuq boni tal-fuq windscreen għall-arja. Ġeb cross, beċċun. Ħajja jipprova joħroġ għall-Eurovision Ejden u nurħjien l-Reġina, jissalva Reġina biex xebba safety shoes li inti jogger zoomtu.
Inkella qatt m'għandu ċans Matt Black. Bil-ħaq. Ġeb cross. Regina. Alla right, hey. Il-PJ Xejxer, guys. Żewġ minuti kif imut Aiden. Ħanamlu ċara. Ma nixtiqux li jmut Aiden. All right? U mux qed innagħtu idejat il-ħadd. Għax naħa darba qalu li aħna xtaqna nagħtu koke tfal. Waqta. Bħala ċajta, naħliflek, tasal OPM ċemplu, ħessil talla. Astija. Solid shit. Ġifiri. Ħanet kalmu daċxej fuq xaġa illi ovvjament inti jissa nispera ħalla fuq il-gays ma rispondejtna xej. ħana elbu xaġa na inqas gay, il-Eurovision. Tini numru bħewetu jħor bejn 300-400,000 wedijiet illi saru biex forsi inti ma titlax twaqqana għannejk bid-dik il-liba diska ma l-Europa kolla, inklużi dawk li huma aktar Ewropej minna, l-Izraela u l-Awstralja. Postja Mela għalfej rebħet il-telefon dik id-diska. Inti t-tini ġejt le kont? Mela, irbaħt il-telefon u ġejt it-tini b'kollox. Eżatt, le, jena u darbtej. Basker. Sara Bonici. Sara dik irridu noqtlu mela. Dik intu għatajr. Sara le. Nissol Sara le. Imma sissa. Dakax ma daħal xejn. Kemm għaddek. Sissa dejja mortajja, bħalina mill-li banetta. Le, vera. Lew darba li kantajt live fuq qudiem television qudiem in-nies, fuq television qudiem in-nies, ġejt fil-finali tal-Eurovision ġejt is-seba' post. Le, solid shit, tu fucking right. Inti imma possibbli sħabek qatt ma ostja ġib fetħu lek għajnejk għal waqfuk. Bil-fors ma jaħmlukx men sħabek. Għalfej. Istja biex ħallewk tidħol b'dik id-diska maħallek. Għalli l-iktar bicċa li jem tajma, għax forsi s-sax intallaxa impose di spu, ma nafx dik il-bicċa l-edha kif zob, tiki-tekka, tiki-tiki. Dik tibtom jaw l-lyrics, meta ħriġ skola ta' fajf. Ħoditla fil-karriera. Ejja, din ħażin. Aħna drawna n-nies, aħna nibilaw f'sormna. All right? Ġifieri nkunu qegħdin. Draw podcast li noqogħdu nibilaw f'sormna. Ma ġovin libaw. Ġovin liba. U tafa ġiġed ngħidu. Għandu raġun imma liba. Imma għandu raġun vera fil-verità. Kienet ta' tek ġewwa ta' ġovin jew. Le, għaxxej. Anzi, nħad gosta xilla fil-Malta ma mafux jitfaw fuq imbagħad. Vera le. Mux opinjoni. Dak għal-kontra gay, dak iġi homofobik, ġifiri. Issa manu. X'kien għal blazat? X'kien għal blazat għanfakru għamin nies? Kien sejt tipo aħna l-Maltinek b'diska bħal banana nqogħdu nifirħu biha u hekk. Wara Kjara u Angel u Mary Spiteri u daħan tallaw diska fuq il-banana u hekk. Vera, u ma l-Eurovision ekku. No, that's the way to it. No, Eurovision ekku. Ġen u kolori u ekku jena naħseb li jena ġen u kolori. Dak isma li għajja. Dak għassabek gay imma. Tejt ma kienx ħajabelek il-huligina. Ġovina. Jobżoq sninu 6-6 kiena. Eżatt, Takka mux xi membru ta' River of Love. Le, mux ġovin u ma naħsibx. Mandi dubju tijaj. Għax kont sal-gay sta' għalek. Kurzita, dis-sena diħel għal-Eurovision jew wis gay għalik. Wis gay dis-sena wis gay. Forsi jitħol Aiden issa. Forsi jitħol Aiden. Meta minn tal-program. Ma nafx minn intom, man. Jena ġejt tard. Jena! Inti tortakom. Tortakom. Ma ġisija għagħin, nadana għagħin. Whatever. Is it one of your dreams, Ek, to go to the Eurovision? La, lek u għamil ta' drabi kolla. Nefaġġidu! Leta!
Le, ġassek. Tħalt biex nejtħaltu. Relax. Smajta d-diska tagħna ta' Demel Kolkom. Ta' majn? Demel Kolkom smajta d-diska tagħna. Le. Aħna din nikkonsidraw nitajru vera nipprova waħda Eurovision xi darba. Tlu. Bis-serja ta' kollha. Tħal ma xifutawlkom. Provajna kantaw diska fil-live waqajna l-snake. Madonna t-nek bina. Kurħattek. Da bis-serja, bro. Reġi. Kulħat isuħad l-X-ray għalla, minna ma tew l-għanek. Tajba. Lazja, tajba. Il-PJ xinu basta. Tifirħu bris. Tajba. Tira. This podcast is disgusting. You all makes me vomit. Li għatrajt menu nisfaxi u ħamalli. Tista twaqqaf bizzejet. Għanna, program jew. Ma jena. Vera tajb. Narit, ħana xieġi kalma. Għajna nifħru ksiebi, Jakob. Disrispettana għalli Ka wahda. Tajni post wara li kien ġew bla condition. Kienet Għalaw il-maj kostja. Kiet juhu baz il-met. Jena kontet nihu bazna I go tripping. Tajba. Minti, enta mostja vera di, Kont għan kompli, Mela, tija. Jena enta mostja l-gejs t-impressjonawni, għal-xastja Aiden Top, per eżempju, inti dejja mostja tkaxkar vera ma' number one. Tipo, vera, t-morru ta' le, I'm serious. Xinu da, diġilibi għaw. Għamkom xaħġa, vera. Ma nafx għanna l-kreativita. Pero għan id-lek wahda, ma nafx għadxi darba innu tajtu għadi. Kemmu gej il-Eurovision? Ħafna. Taf li gej wieħed biss lajna Malta aħna? Glen Bella. ħadd ma tela gej iktar. Jiena daw impressjonawni x'għamlu din riċerka. Vera, le, kien hemm Ember. Ember. Assemettilkom iwa vera li kien hemm xi Ma dik mara mhix gej, le. Sabiħ ta' Romu. Ma jkunx hemm nuħa ħara fil-kamra daw. Titnilabu. Ma konx naf li Amber ġifiri. Ember għanda tifel ma l-partner taħħa eżin ovvi. Ok, Ma gej. Very good point ta' Amber mela. Tajjeb, imna l-ettinna. Vera, ħafna. ħafna border, Eżatt. Safejta finti. Safejna faħna, eżatt. Eżatt, għaxem ħafna minnom, ġifiri, mux fl-offside line ta' jelabu, mux Pippon Zaghi, l-eżattek mal-lenjadi. Anyways, mal-the officials. Għana wasanna kważi fl-axħar, ħadna vera pjaċir, manna l-oba qabel titla. Pjaċir, xan irbaħ. Irrit nirbaħ. Vera, u fada zor set video zoħra, anyways, u issa, infatti, ħan nitkelmu l-ewwel qabel il-loba, ħan nerġgħu nitkellmu mal-bodyguard, mal-bodyguard tiegħek. Kif tindunaw? Jiena s-sur Black nifmu fil-moda daqs kemm nifmu fin-nisa. Jiġifieri ħafna. Ġib cross, mossa kobra. Mhux daqs kemm iħobb in-nisa s-sur Black, Ma jistax jara mara tista' taħseb sħabu kollha nisa u jgħid li sħabu ta' xi raġel umli. Imma jien naħseb bil-lejla ta' kemm ifaqqalhom u jreddaħħulhom. Asla ma jidirx dak it-tip. Ġib cross, flamingo. Kif kulħadd jaf fid-dinja tal-fashion, il-gays kollha jiġu wara Med Black. Resistibbli mnejjek. Fortunatament Met jaf jiġilet sew saħan sitra dejjem jirnexxielu jifgaħħom. Bil-sinu, ġib cross, il-sinu. Ma taħsibx għadna ħafnu kontra l-gays? Ux, għanzu naħseb id-żom l-ura. Għalmen, għax bdejt ninkwieta naqra. Jien fil-verità mhux hekk ta' imma nibża ntlef xogħli men. Met wis ma jaħmilhomx il-gays, Madonna ma jistax jara gej li ma jaqflux ma sodda u jisawtu. Bżobbu. Tanġi li kunet iweġġa liħor li nkun se nċempillu NGO biex jiġi salva. Madonna fiex ġiet id-dinja. Ġeb cross, disco! Mux għalġa namela Inti għastja għaflu, menna, xo jider, jek ma taqaflu, xostja pastas, Met pastas, għala ħanajlek jemmilu pastas. Essa ta' għal il-sienek.
fil-bidu teħtek naqla ta' mbagħad taddilek l-ġieħ tan-nies. U nimbierek. Uħu kata fasta xikraħ l-ewwel lejl wara tilġu rasek. Il-problema f'dal pajjiż taf x'inhu, li ħadd ma jifhem fil-moda daqs is-Sur Black. Allura awtomatikament il-kantanti l-oħra jiġu jisom libsin tal-Abbandorado. Is-Sur Black tant jifhem fil-ħwejjeġ, laqqas bħala biċċa tal-art ma jżomm il-ħwejjeġ tal-Abbandorado. Ġeb cross, Abbandorado! Malla x'inhu. Kollox Versace u Armani għandu. Sal-kalzetta li tfam mal-bajta ta' parsi ġismu kbir. Tal-banana ta' fil-ħodu. Ta' Charles and Ron. Għadni ma skopriċ kux il-banana ta' Charles u il-banana ta' Ron, imma l-met ma tamillux differenza, għax evidenti li t-nejn li huma mumiex gay. Ġeb cross, Armani. Oh my god. Tajba. Vojt l-iktar karattru vojt da. Da l-iktar program laseb vera fasna l-gas fuq il-vojtaġ li fuq da. Ija, għadna bżonna. ħareġ program vera vojt. Aħna we're very proud of it, ta' ġifiri. Li għana, għadu pjaċir. L-slogan tana ġifiri ċajt vojt klim baxx u ammont sostanzjali ta' kolesterol. Da' l-slogan tana. Go for it, ħalablu l-loba. Mela, ħanibdaw bil-loba. Issa. Ma Bewlandi, Di l-loba. Ma hija naf, għallu li biex immuru għettilom jħallestu. Ma di l-loba, inti t-timmaġina sowa li inti rbaħt Eurovision. Ta' Malta, u tira faċli u faċli s-sir, ġifiri. Kem tiħu LSD. Issa, għana ħantuk naqa ta' questions u mistoqsijiet u t-tazel bej persona jew oħra kif min tixtiq miegħek in the certain situation you're at. Per eżempju, ħanibdew bl situazzjoni ma' min tippreferi taqsam kamra wara ikla indjan fejtnej li jintom kemm inti kemm il-persuna l-oħra laqajtu skoss food poisoning. Il-Kjara jew il-Destiny. Tittajdilna min tippreferi taqsam kamra Il-Destiny wara skoss food poisoning. Destiny għax ġilek samt kamra maħħa. Vera? Ġilek rajtu għek flimkien. Ġilek taqbadni bar ma toħroġ Fucking rajtu. Destiny. Nixieq tiġi fuq il-program. Qed nistednu uffiċjalment għax di. Le, ma kelmitna vera. She enjoyed the last Destiny tal-ostja. Destiny t-ċajta hija, le, naf. Jien għandi t-tifla tiegħi jiffissata fid-diska tagħha meta kienet talatija ġifieri vera. Mela Destiny tażel. Destiny. Nimis. Edin barra l-venue tal-Eurovision u ġej wieħed b'mus biex nifitkom. Lil min tippreferi jaqlaq ħaflok. Ma tadna ħagġi ma nifittrabi. Il-Sara Bonnici, jew il-Debasker kolla. Kolla. Dawt nejli xewk. Le? Iwa, hu. Eżat. Ma bassi s-sin sabi u koll. Imma kiku koll intija lil... Min ħajmut minnom daw? Sar, ħal-naqas uħda persona wahda. Naqas daw. Għalek. U għaxmara. Inqas competition. Mugejja marra rajtu l-marazel. Mela, għabduk tati blowjob ġol green room u xerdu l-video ma' social media sites kolla. Ma' min tixtieq qiegħed ġoħalqek fil-video. Jow il-Lawrence Gray. Jow il-Lawrence Sepia. Sibna l-fujta. Fejġejtina u koll il-lejla. Qabel flight. Qabel dil-loba għedna vera vojt da program għen nifojt jaw. Mela. Di mandek ċans ovvjament wara di għader. Sepja. Jekk Sweden jazluk biex tirrappreżentom fil-Eurovision, imma jridu duett. Għandek bżonn il-xatt ieħor ikanta miegħek lil min tażel. Bejmi. Lil Matthew tar-River of Love. Xejtu li ġajta. Ejda ħarqu bil-wiefa. Ejda ħarqu bil-wiefa tal-ġej. Lil min tippreferi lil Matthew tar-River of Love jew Loki jiflaxxa.
Għax ħarata joħroġ. Ikolli nażel il-lok. La proset. Tajba, mik t-tibadi, di tajba jien. Di bil-ħareġ bija proset, jam sejt. Mela, ċemplulek il-IBU. Il-Eurovision Be Something You Something. U għalulek li flimkien ma xieħat, intom ħajkolkom tejdu l-Izrael li floka ħad kanta l-Palestina. Min ħatażel? L-isqof? Jow li mamel sadi. Dal-li xtara s-city. Zgur. Il-min kifu kellek? Inti għal-isqofu. L-isqof? Ajwa. Jena sepp iktar l-istat għet kien jitik high fives kiku jitlu l-Palestina flok il-xismu. Jena sepp l-istat kiku. Mela, il-gvern qabbat li l-kull xaħat tal-azla tijek biex tamer remake ta' diska ta' Mary Spiteri Little Child. Lil min ħatażel. Lil clown ta' it. Jow salt assassin doġi. Il-clown, Nice. Il-clown ta' it. Little Child. Little Child, il-ritrat vera jaddoġi, Tejx kem l-ritrat jax doġi dak il-ritrat vera ħazin, tosti. Iġviri li t-tazel. Boj. Hi, Georgi. Abduk tiġri arwin l-Svizzera u tellawk il-qorti. Hemm xi ħadd lesta ħallaslek il-bejl. Però wara li jeħilsek bħala thank you trid għalih jiftaħlek żewġ punti fit-toqba ta' sormok. Min ħatażel? Il-Svejn Falson? Xinu? Annimal. Jow il-Gerald Fenech. Noġu balla hejt tal-podcast. Ġbarna l-hejt ta' sena fih dal-podcast. Titażi biħa jiftaħlek il-punti. Balli bala xiex fih Svejn ostja kemmu għanna. Dak jiftaħlek il-punti ġaltu jektiba Facebook. Dak fil-ħamsa Għazzel il-Gerald, il-Gerald naqa promotion. Forsi nirbaħ bis-saxħa tiegħu. La. Dak kull punta jħodlok jura dak kumbat. Dak Svejn Falson il-bodybuilder mhux bil-libba dak għandu xi 1+ million fuq Instagram. It's fucking huge. Vera granit men ġismu animal. Dak xi 21 kull ma. Xi 21, dak. Imma looks painful, eh? Zom naqra li tgħid 21 u clean peach. Vegan. Kollox naturali. 21 naturali. Le, imma jena xo jiġi fuxxu kolla, mi jaf x-storja għandu. Ejja, xi darba nġibu vera. L-aħħar waħda, taf li għandek post garantit fil-Eurovision, il-finali, però trid tagħmel xi ħaġa kontra qalbek, tittaħ xi mara. Ok. Lilli ma mara taħxi kieku minn dawn. Li Romina Bonaci. Jow lil-Karl Bonaci. Irrit temmur id-dar bed jina. Oh my God. Le, mux ħanitfu il-video li jimiz temmur id-dar. Mela, x'namlu naraw l-aħħar video għax aħna dejjem wara il-PJ jagħmel ġiskit sajab, mbagħad jagħmel jisu montaġġ. Fake bloopers. Fake bloopers. Għax nifrankaw il-xogħol imma jiġi kontenut vera talla. Guys, once again, like Tyson. Qabel konna sew aħna securities bla licenzja, tant konna nixxutjawhom ġo rashom is-Sirjani li sa fl-aħħar kemm kont norjhom iż-żarbuna u jaqbdu jobsu snilhom waħedhom. Ġeb cross, snilhom! Ġeb cross, Simon! Leba! Simon! Għana wasta jisparawni! Astja. Jien spiegajtilu sew li sur Matt Black ċans wieħed għandu biex jitla l-Eurovision, ara ma jaħxikx f'sormu.
Iġifieri meta ħajtek xabbanja maġoras u lejden isli tilu għal-mewt, mhux ħallef koma ta' għal-mewt. Għax Aiden anka f'koma jirbaħlek. JD, u paċenzja dal-boħra tkun se tiffilmjaw is-Sur Black ħajt l-Spooner ma jiġix. Ma tafx li ma jaħmilhomx il-gejz. Miskin kemm kien iwerzaq l-Spooner kieku kien hawn is-Sur Black. Tant kien iwerzaq li wara kont iddaħluh soprano mal-choir ta' St. Dority's. Le, għankom zbalta, Black vera kull jomu u Met ivvinta. Met tfisser short for meta nitla l-Eurovision. Wara li mutejnin. Xizzabbetieta, Met Black mux vera gay, ostja. Matthew gay. Min gay? Is-Sur Black, għara ma najdilkom ġeb krus, nalalkom għajnejkom. Ja tajbin daw, ben, noġbuni, għanna karattru piġa. Leba. Proset, wasalna fl-aħħar, guys. Thank you ħafna, Matt, ħadd pjaċir. ħadd pjaċir, lajtu li l-ostja ma ħadd pjaċir. Mela, sotto zero. Sponsors malaj? Sotto zero li kif ġibta donut ostja. Li ħadsibna bid-donuts reġallu mal-podcast li għamilna A to Z Electronics, it-tech u anka l-air conditioning, anka daw it-tablets li tana l-onlineintimates.com t-izemmu l-online intimates għandek naqra regalek, naqanċensek u da xinu bat solz? Crystals. Bat crystals. Sea salt crystals. Xizzob taħmel bis sea salt crystals. Faħħom fil-banju joqdu. Jodif S-sanaraw. mal-bajt. Eżatt. Nirringrazzjaw il5pointsgrowing.com għal da kollu li għandu xaqsam ma' gardening 18+. Simawna, yes. Fire and Fork, kull nar ta' erba bil-special €50 bis għal all you can eat meat. Black Box Pro, l-audio kollu li naslu għandkom bieħ kollu grazzi għaliħu kollu għana ħafna fil-live show li għamilna u The Barber Room raħal ġdid illi juħsib jigrum jana u koll. Thank you very much, Matt Blank. Għandek xie affarijiet ġej, Matt, you have some new news for everyone, diski u xaħġek li lest biex toħroċ. Fallimenti. Għandi xaħġa vera kbira ma nistax ngħid għax iffirmajt karta. Vera għandek NDA, Xaġa kbira. Tajjeb, very good. Ma nistax ngħid. Jena nafxini naħseb jien, għandi feeling li nafxini. Issa ngħidlek wara show xorta ma nċedinna. Mandi feeling li nafxini jien. Talla, M'hemm xi ħaġa f'moħħi ġifieri dik il-foka bħalissa. Good luck with everything, my friend. Socials, jgħidilhom is-socials. It's Matt Black _official here, mekka fejn sibuni kollha l-istess. Prosit. Jien xinejlek prosit vera, you came on the scene as a storm, ġifieri, għax jisum out of nowhere. Inti l-ewwel sena, vera mor tajjeb l-ewwel sena, le wkoll. Mill-ewwel, darba li Tielet kon ġejt? Le, seba' ġejt. Seba' ġejt. Min kien rabaħ dak iż-żmien? Dik is-sena rebħet Christabel? L-ewwel sena Christabel. Imma kontilek tikteb diski whatever or it's just it was one of the earlier ones. Le, minn dejjem xtaqt u qatt ma xu li għamilta u di l-ewwel. U jgħid fakkitek u l-ewwel darba jitħalt. Very fucking good job, man. Process, keep it up big time. Very good. Mela guys, ma ninsawx insegwu il-Matt Black fuq is-socials kollha. Segwu lilna wkoll kollox Buy to Bacon hemm Facebook, YouTube, bedin kull imkien, Patreon, thank you very much il-Patreons li ġew magħna llum. U l-ħabiba Zom waħda, x'sejna. Wieħed mill-Patreons li ġjarana. Pinġin, naqleb waħda fuq ix-xott ta' Matt Black. Da, kara. Dak huwa dak xiġi illustration. Illustration, eżatt. Ma nafx tu. Ġibu waħda, Matt, ma rajt. Ma nafx. Fox kemm għandek. Illustration, dan għati pinġih bidej u hekk, wara session iġeri ħarina. Eżatt.
U fucking top, thank you very much, guys. Fej jistaw jisibu. Roderick Patch Illustrations. Roderick Patch Illustrations, guys, go ahead, ġifiri. Vera, kelmu. Very true, he's real talented. Thank you ħafna lilkom. Il-ħabiba tijak match jisimma Samantha, thank you very much tal-li ġejt, napprezzaw big time ġifiri, thank you ta' kollox. Guys, il-Patreon għadu patreon.com/buy2bacon. Tickets għal-għawdex kolla sold out. Thank you Minji ta' San Antonio. Kellna show fucking Bill Bite. 1200 euro ġifiri. La, actually, għax s-sad nerekordjaw. Għax ovvjament Matt Black peress li jiex barra kanna nerekordjaw qabel. Kun għadda tawde. Dak f'ajna l-alla zgur u koll. Għadda ma sarx, ma zgur f'ajna l-alla. Zgur. Tista ma tara xej. Mux ħanati idejat. Kont ħanejt ċaġa, da setax kont ħatejx ġara dil-ġimma. Le. Actually, l-idejat da wara zguru. Ija. Di li bħamaj kem xrajt taħt id-ilġema xin rajt tal-bombsker, immaġna jamlu għameta nkunu hemm maħna. Għadak għad kienem t-nej wara xulxin, kienem il-bombsker. Mux it-nej wara xulxin. As in two, there are two scares. Vera jew. Within 2 days u koll. Eżat, ma l-lowel, ek. Tiġar L-ewwel wieħed kien Kienem mara ġastratnej suspettużi jitkellmu b'lingwa differenti u r-rapporta. U dik il-leġit tiġifieri tipo, dik that's fine, just fuck it, eh. Babala. Meħe, ma le, hopefully mamlu nixek, għax jista' jkun li għamlu ulna u reddawulna. But anyways, guys, thank you once again for joining us on another episode of Bite to Bacon, pero ċabċipa darbara l-sun Matt Black!